Mela, se nibdaw nitkellmu dal-waqt tal-aħwa ħalli nixxerjaw ukoll dan il-link il-kumplament tal-medja soċjali tagħna. Din hija wkoll l-ewwel darba li qegħdin nagħmlu post Formula 1 video log. Nixxerjaw ukoll fuq il-paġni tagħna ta' Facebook illi nistenna illi nispjega li qegħdin issegwu. Mela. Right. Bunkwe. Għadek minn tam il-Grand Prix tal-Italja. Rebaħ Pierre Gasly. It-tieni Carlos Sainz. It-tielet Lance Stroll. U ċirkostanzi normali żgur li mintom se taraw dan il-wiċċ ta' funeral illi għandi bħalissa raġuni hija illi iva l-McLaren ġibna ħafna punti, komplejna ntawlu fuq l-avversarji diretti tagħna għat-tielet post, imma sfortunatament jiena nikkunsidra din it-tiġrija bħala telfa u qed ngħid bħala telfa. Ir-raġuni hija li din it-tiġrija, anke forsi bi ftit fortuna, stajna irbaħnija wkoll. Ma qed inneħħi ebda mertu la minn Pierre Gasly, la mill-Alfa Tauri u laqqas minn Honda li għamlu tiġrija tajba, rebħu on merit, naħseb li it-tluq kien il-fattur deċiżiv biex Gasly rebaħ għal daqstant l-sportività u l-edukazzjoni titlob illi naħu l-kappell, tanto di kappello għal Alfa Tauri, tanto di kappello għal Pierre Gasly, tanto di kappello għal Honda u għal partitari numerużi tagħhom. Kien fatt li naf forsi hemm min qiegħed ħareġ ovvjament biex iniggiżni imma dejjem Ferenc Square. Nof sekonda kienet id-differenza kollha minn videolog ta' wiċċ ta' funeral għal videolog ta' ċelebrazzjoni. Imma That's Racing, kif jgħidu ħbib tiegħi, That's Racing, kienet tiġrija fejn kienet maqsuma f'ġiex partijiet ukoll. Personalment naħseb illi ttieħdu deċiżjonijiet illi kienu ftit kontroversjali wkoll mill-FIA. Hamilton li għala dik il-penalità wara li rtira Magnussen li affettwatna, għax nemmen ukoll li kienet kawża għaliex il-McLaren tlifna t-tiġrija l-lum. Ifhem. Però għal-partitar neutrali din kienet telliqa sabiħa. Ma ninsawx nsemmu wkoll il-fatt illi Lando Norris spiċċa ir-raba llum għal daqstant proset ukoll lil Lando li spiċċa r-raba. Forsi f'ċirkostanzi normali konna forsi nispiċċaw it-tieni għaliex Sainz ukoll telaq tajjeb, anke Lando telaq tajjeb. Imma
again, din hija telfa. Kienet tiġi movimentata u forsi kif qal ukoll David Croft il-kommentatur ta' Sky, jekk kien hemm xi ħadd illi kien kontra ir-reverse grids u l-standing starts, forsi din il-tiġrija tagħtu risposta xejna diversi timijiet illi wkoll telgħu fuq il-podju u marru tajjeb, timijiet differenti minn dawk tas-soltu. Nsemmu wkoll il-Lance Stroll li spiċċa fit-tielet post tal-Grand Prix tal-Italja għadu komintem, prosit ukoll il-Force India, anzi Racing Point, pardon. Il-bqija natuna ħarsa lejn il-postijiet u r-riżultati li kellna l-Mercedes minnu jew nemmer naxxilhom jikkupraw il-punti, speċjalment Hamilton li spiċċa fis-seba' post. Kelli fieħor ta' dan il-Grand Prix kien Valtteri Bottas illi minflok approfitta appuntu spiċċa fil-5 pożizzjoni. Mbagħad kellna Ricciardo s-6 Ocon 8, Kvyat id-9 u Perez l-10. Dawn kienu l-sewqa spiċċaw fil-punti. Il-Ferrari Vettel irtira bil-problemi fil-brekijiet, Leclerc irtira f'inċident fil-parabolika li kien il-kawża wkoll fejn waqfet it-tellija qaf nofsa, fortunatament iċ-ċali ħareġ biċċa waħda. Imma insomma, nistgħu nieħdu xi ħaġa pożittiva minn din it-tellieqa li nerġa' ngħid jien nikkunsidra bħala telfa, iva. Il-fatt li l-McLaren ġejna t-tieni u r-raba', il-fatt li ħadna 30 punt, il-fatt li ninsabu tawalna l-vantaġġ fuq l-avversarji diretti tagħna u fuq kollox il-fatt illi il-McLaren bil-mod ma ġejjin. Jiena nemmen u nemmen bisħiħ illi il-McLaren ġejjin u riżultati bħal dawn jawguraw tajjeb għal futur. Minna ħammar l-Mugello fejn issa l-ġimgħa deħla jkun t-tellaqa li jmiss. Naraw ftit se jiġri hemmhekk u qed jittama illi l-punti jkomplu tilajna naħa tal-McLaren. Messaġġ finali lill-Hondisti u l-parti ta' Gasly u tal-Alfa Tauri gawdu din il-ġurnata rebħa mistħoqqa, rebħa meritata. Għandastant applawż għalikom. Applawż ukoll għal Carlos u Lando minkejja il-lum sofrejna telfa illi ma kontx qed nistenna l-ħanajda li t-tieni post u r-raba post jiġi konsidrat bħala telfa. Però eżis partitari tal-McLaren nkunu kburin bil-wirja tat-tim tagħna. Proset ukoll il-Jordi tal-podju li ħadu Racing Point. Kumment finali, nkunu kburin bil-wirja tat-tim tagħna tal-McLaren għallum minkejja t-telfa li ksibna. Dawn huma riżultati li jawguraw tajjeb għal futur. Ħellow ukoll il-Wayne u l-Simjon li wkoll ħallew il-kummenti tagħhom issa mbagħad il-messaġġ rajtu naqta minn din il-live stream u naraw naqax ġara ma ġarax. Insomma, għal-istess naqaf hawnhekk il-klassifika tas-sewwieqa tal-kostrutturi se jitilgħu iżjed fuq il-paġna ta' Facebook ta' Antonello Sportsbook għaldaqstant klik hemmhekk tkun m'għamiltuhiex. Inkitbu wkoll fuq il-paġna tal-live streaming tagħna ta' Velocity, anzi il-paġna tal-live streaming tagħna ta' Twitch, klik. Hemmhekk ukoll kif ukoll fuq YouTube l-istazzjon uffiċjali tagħna għal fejn jidħlu video logs bħal dawn jistgħu jkunu live jistgħu jkunu delayed u video logs oħra u content ta' nix-xorta klik. Kif ukoll segwu l-paġna tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing u Ejjabet. Kif tlestu minn dan kollu bħalma dejjem ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. Proset Alfa Tauri, proset McLaren u l-kumplament tas-serata tajba.